Baqgħu jinżammu arrestati l-ħabs Xon Attar ta' 30 sena minn Ħażebbuġ, Carlos Paċ ta' 23 sena mill-Marsa, Josef Essesi ta' 33 sena minn San Pawl il-Baħar u Clevin Paċ ta' 17 sena mill-Marsa li wieġbu mhux ħatja għall-akkużi brabta mas-serqa ta' 200 kg kannabis mill-beriks tal-Forzi Armati ta' Malta f'Ħalsafi. Huma ġew akkużati wkoll li droga li nstabet ma kinitx l-użu esklusiv tagħhom u li huma riċedivi. L-erba' akkużati minn 12 li arrestat sissa l-Pulizija brabta ma' dan il-każ tresqu l-qorti l-erba' filgħaxija. Fl-awla l-prosekuzzjoni spjegat li l-Pulizija għamlet investigazzjonijiet intensivi biex iwettqu l-arresti brabta ma' din is-serqa. Meta saru l-arresti matul il-ġurnata Clevin Paċ ammetta li kien fuq il-post fil-ħin tas-serqa. Sa dan it-tant ġie spjegat li l-ħamis se tkun qed titressaq persuna oħra brabta ma' dan il-każ u ntqallib kollox hemm 12 persuna arrestata, inkluż burdnara li ħadu l-kontejner fil-post ukoll. Intqalli dak il-ħin tas-serqa fl-istqarrija li għamel Clevin Paċ mal-Pulizija u ammetta li kien fuq il-post fil-karozza ma' tfajla tiegħu flimkien ma' karozza oħra tal-lewn sewda, però meta tlestiet l-allegata serqa dawn il-persuni telqu minn fuq il-post u marru lejn Ħażebbuġ fejn allegatament ħebew id-droga. Il-prosekuzzjoni qalet li Mr. Clevin Paċ ġabu hu stess l-assa l-ħabta tal-5 ta' filgħaxija tal-bieraħ fejn ingħatawlu id-drittijiet wara li kien qiegħed jiġi mfittex minn filgħodu. L-akkużati wieġbu mhux ħatja l-akkużi miġjuba kontrihom. L-avukat Franco De Bono talab għal-ħelsien mill-arrest tal-akkużat Clevin Paċ biss. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonat minħabba l-fatt li l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin u bħalissa l-Pulizija għadha għaddejja b'ritmu tajjeb li saru 12 l-arrest u saru biss 50 sigħat u għadhom qed isiru tfittxijiet ta' droga. Intqalli minkejja li tetenera tal-imputat huwa qed jiġi akkużat li hu riċediv. Wara li semet is-sottomissjonijiet il-qorti preseduta mill-Maġistrat Leonard Caruana ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest ta' Clevin Paċ u għalhekk l-erba' imputati baqgħu jinżammu arrestati. Il-qorti laqat it-talba toqordni ta' friżar ta' kważi 14,000 euro fil-konfront tal-akkużati. Sa dan it-tant One News jista' jiżvela li Josef Essesi li jaħdem bħala tattoo artist kien tella post fuq il-medja soċjali fl-istess ġurnata ta' din l-allegata serqa li kien tilef il-mobile minħabba raġunijiet personali u għalhekk il-klijenti li kellhom appuntament fil-ġimgħat li ġejjin kellhom jibatulu messaġġ ġdid. Dan l-istess persuna għandu kondotta kulurita ferm hekk kif diversi snin ilu skont sentenza ta' ħabs wara li sena oġġetti prezzjużi ġojjelli u flus kontanti minn żewġ tidjar fil-Gżira. L-istess Essesi kien fetaħ każ kostituzzjonali kontra d-direttur tal-ħabs għax ma taħx il-permess li jiżżewweġ. Intqalli dan seħħ minħabba li Essesi kellu 107 każijiet ta' dixxilpina fejn anke sawat priġunier ieħor, kisser ċella u tannar u prova jibla oġġetti bħal xfafar.